Illum il-ġimgħa 12 ta' Marzu nilqakom għal Quddiesa u r-Rużarju mmexxija mill-Arċisqof Ċarles Scicluna mill-Bażilika Minuri ta' Marija Bambina fl-Isla hekk kif bħallum is-soltu jsir il-pellegrinaġġ devozzjonali bl-istatwa tar-Redentur. O twajjeb u ħanin Ġesu, fed-dej tal-bnedmin, hawn jien mixħuta rkubtejja quddiemek. Qalbi verament niedma, nemmen li inti tista' tilqani bħalma lqajt midinbin oħra. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Dan il-jum tal-ġimgħa fit-tielet ġimgħa tar-Randan bħalma hija t-tradizzjoni inġbarna f'riġlejn ix-xbija għażiża tar-Redentur fil-Bażilika Minuri tal-Isla. Dan il-mument meta rġajna kienna nieħdu d-deċiżjoni qiebsa ħafna li l-Quddies isir mingħajr il-poplu ejjew nitolbu biex il-mulej jeħlisna minn dan il-virus erriet li issa ilu iħabbatna għal dawn l-aħħar xhur u lilu iżjed minn sena magħna. Huwa taqsim il-qalb li aħna bħala komunità nisranija nerġgħu nagħmlu għajt ieħor imċaħdin mill-opportunità li nkunu flimkien niċċelebraw l-Ewkaristija. Huwa taqsim il-qalb u taswiet il-qalb kbira. Aħna nitolbu għal kull min hu marit bil-COVID-19 għall-awtoritajiet tas-saħħa għal min irid jieħu deċiżjonijiet qiebsa u mhux faċli, nitolbu wkoll għal kull wieħed u waħda minna. Dan huwa mument ta' prova għalina lkoll. Ħafna jistaqsu għaliex mal-ħażin jeħel it-tajjeb. Dan huwa l-misteru li aħna qegħdin niċċelebraw meta niftakru f'dak li Ġesu bata għalina. Li refa fuqu il-mart kollu tagħna, il-ħtijiet kollha tagħna. Minflok inwadbu l-ġebel lil xulxin ejjew nagħtu daqqatajiet lil xulxin. U nitolbu fil-bidu ta' din il-Quddiesa dan il-jum tal-ġimgħa fir-Randan maħfra għad-dnubiet tagħna kollha. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-aħħar lejn dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej sawwab fi qlubna il-grazzja tiegħek. Ħatajna nrażnu l-ġibda tagħna għal ħażen
u tqawwina biex inħarsu il-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Elu il-ktieb tal-profeta Ħosea. Dan jgħid il-mulej. Erġa' dur, Iżrael, lejn il-mulej Alla tiegħek. Għax int fixkilt minħabba fi ħżunitek. Ħudu kliem magħkom, duru mill-ġdid lejn il-mulej u għajdulu. Int tneħħi l-ħażen kollu, ilqa' it-tajjeb. U roddu frott xuftejna. L-Asirija ma ssalvanix, fuq żiemel aktar ma nirkbux. Lanqas ma ngħidu iżjed Alla tagħna, lil xogħol idejna. Għandek lil tim issib il-ħniena. Naħfrilhom għad li xewxu kontrija. Min qalbi nħobbhom, għax il-korla tiegħi reġgħet lura minn fuqhom. Jiena tinkuna l-Iżrael bħal nida, ħajiftaħ bħal ġilju. Eruqu jxenxel bħal siġra tal-luq, jinfirxu r-rimjiet tiegħu. Żbuħitu ta' siġra taż-żebbuġ u jkun ifewwaħ qisu l-Libanu. U jerġgħu jiġu jagħmru taħt id-del tiegħi, isiru qishom ġnien. Jisbieħu qishom dilja, imbit tal-Libanu tkun tistħajjilhom. X'għandi x'naqsam mal-idoli, Efraim? Kont jien li wettek u jien inħarsek. Għalik jien bħal ċipressa, dejjem tħaddar. Minni tikseb il-frott. Kull min hu għaref jifhem dawn il-ħwejjeġ. Ħajarafhom kull min hu bil-għaqal. Għax il-mulej it-triqat tiegħu dritti. Il-ġusti jimxu fihom, iżda jitfixklu fihom il-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi flimkien. Jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Kliem li ma nafux qiegħed nisma'. Neħħejtlek it-tabija minn fuq darek. Ħlistlek idejk mill-irfieq tal-qoffa. Fid-dwejjaq sejjaħtli u jiena ħlistek flimkien. Jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Bleħen moħbi bħal frada u Eġiptek. Ħdejn l-ilma ta' Meriba ġarrabtek. Ismani, poplu tiegħi ħanlumek. Iżrael, mhux li kont tismani. Flimkien, jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani, poplu tiegħi. Ma jkollokx Alla ieħor f'nofskom. Tinxteħitx quddiem Alla barrani. Jiena l-mulej Alla tiegħek, li tellajtek mill-art tal-Eġittu. Flimkien, jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Iżrael jimxi fi triqati, lilhom nitmagħhom b'qamħ mill-aħjar, inxebbaħħom basel mill-blat. Flimkien, jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Indmu jgħid il-mulej, għax is-saltna ta' smewwiet waslet.
Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja. F'dak iż-żmien wieħed mill-kittiba resaq fuq Ġesu staqsih. Liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel? Ġesu jiġbu. L-ewwel wieħed huwa dan. Isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna, mulej wieħed hu. U int għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni hu dan, ħobb lil għajrek bħalek innifsek. M'hemmx kmandamenti ieħor akbar minn dawn. Qallu l-kittieb, sew qed tgħid, Mgħallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li m'hemmx ieħor ħliefu. Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U tħobb lil għajrek bħalek innifsek. Huwa aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-aqal qallu, m'intix bogħod mis-salt natalla. U ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Il-kelma tal-mulej. It-tifħili lek. Kemm il-darba fil-Vanġelu Ġesu jipprova jallimnax mhux faċli nitalmu għadi. Lill-Alla iżjed jogħġbu is-sagrifiċċju tal-imħabba u tal-maħfra milli ir-ritwal tat-tempju, is-sagrifiċċji tal-ħruq u tat-tpattija kif isemmi wkoll dan l-għaref tal-liġi fil-Vanġelu li għadna kemm smajna. Dan l-għaref qed jipprova jsolvi diffikultà li kellhom l-orrif tal-liġi fi żmien Ġesu. Fost il-ħafna mijiet ta' liġijiet. Liema hija dik li hija l-pedament ta' kollox. U Ġesu jmur għall-qalb tal-veru liġi li tinġabar f'kelma waħda, il-kelma tal-imħabba. Aħna il-koll sobenin tal-li wara sena ta' sagrifiċċji donnu erġajna bdejna mill-bidu. Erġajna b'restrizzjonijiet kbar fuq il-ħajja tax-xogħol, fuq l-edukazzjoni u anke fuq il-qima tagħna. It-tentazzjoni kbira tagħna hija li nuru il-frustrazzjoni tagħna, is-soba tagħna bir-rabja. Mhux il-mument li nwaħħlu f'xulxin, huwa l-mument li nifhmu li Alla qed jisfidana f'dawn iċ-ċirkustanzi biex infittxu il-vera imħabba għal xulxin. Tgħidli niddejjaq nilbes il-maskra, niddejjaq kull imkien tittaħsel idejk, niddejjaq li kull fejn imur joħdu lid-deni. Għamilhom bħala qatt ta' mħabba. U f'dawn ix-xhur li ġejjin se jkollna sfidi kbar fuq l-imħabba. Qed naħseb min għandu l-ħaddiema u issa ejja iħallas mingħajr ma jkollu dħul. Qed naħseb dawk li l-ħajja tagħhom tiddependi mit-turiżmu li spiċċa kważi. Dawk li jdawru r-rota bl-ospitalità billi joffru id-divertiment lill-artisti tagħna, lill-mużiċi tagħna,
il-latturi, imma tant setturi oħra li donnom ikollhom jieqfu issa l-xahar ieħor. U mbagħad ma nafux ġej wara. Tant hemm tieħ il-qalb li huwa l-mument li aħna nieqfu u nkunu ta' spalla l xulxin. Dik l-ispalla li Ġesu fuqha ġar is-salib aħrax li fuqu miet. Aħna mhux hekk inqimuh ir-Redentur iġor is-salib li tajnieh aħna. Uħim minnhom qal min irid jimxi warajja jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. U dan il-kliem nafu li mhux kliem fieraħ għax hu stess għexu u li kien daqs Alla. Ma qatx iqis tiegħu li hu daqs Alla, imma tneżża minn kollox. Sar bniedem, obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. U għal min? Għalija u għalik. Tiġħad lilek innifsek u għali tinsa l-interessi personali tiegħek individwali u tibda taħseb iżjed fil-ġid komuni. Aħna l-komunità Nisranija maħniex eċċezzjoni. Id-deċiżjonijiet jibsa li jittieħdu mhumiex kapriċċ. Aħna wkoll irridu nagħtu semna b'diffikultajiet kbar għalina. Ġej lajt, mhux il-mument li tagħlaq il-knejjes imma li tiftaħhom. Imma jiena l-Knisja ma rridix okkażjoni ta' mart, okkażjoni ta' mewt, għax Alla tagħna u Alla tal-ħajja. Ma nistax jien il-ħalli Knisja miftuħa għal folol ta' nies u nel-frattemp immarradhom u wassalhom għal mewt. X'fidi jiedi? X'imħabba jiedi? Din il-imħabba li jrid Ġesu? Ta' min qabel nitkellmu niżattu fuq is-social media nieqfu ftit u nistaqsu lilna nfusna, ma dak li qed ngħid, dak li qed nikteb, jagħmel sens fid-dawl tal-imħabba? X'inhu li żjed importanti? Ir-ritwal jew is-saħħa u l-ħajja tal-bniedem? Kemm għandna professuri bravi, kemm għandna teoloġi kbar. Imma jekk ma jkunniex l-imħabba u s-sens ta' dak li hu bżonjus li jsir anke b'sagrifiċċju, allura ħabib abba għandna x'nimxu. Illum f'riġlejn iġbija għażiża tar-Redentur irridu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna. Irridu nitolbu għal min irid jieħu deċiżjonijiet ibsin ħafna. Il-ġid komuni huwa l-ġid ta' kull wieħed u waħda minna, mhux il-ġid individwali ta' xi ħadd. U għalhekk f'dawn il-mumenti diffiċli irrid ikun hemm konvinzjoni waħda li l-imħabba konkreta tfisser li dan is-salib inġorruh flimkien. Nixtieq nagħmel talba speċjali llum f'riġlejn iġbija għażiża tar-Redentur għal kull min qiegħed u ilu iġorr xhur sħaħ, sena sħiħa. Il-peace li jkun ta' kura, attenzjoni għal morda tagħna fl-isptarijiet, fil-farmaċiji, fis-servizzi kollha milquta mill-frontliners tagħna. Imma nixtieq ukoll nitlob għal kull min jara l-prospetti ekonomiċi tiegħu u forsi tama li jdaħħal xi euro jew tnejn ħajkollu biex iħallas il-ħaddiema frustrati mill-ġdid.
Għal dawk il-familji mobbija bid-dejn li jitolbu l-Alla li għalmenu jkollhom biex ipoġġu l-ħobżna ta' kuljum fuq il-mejda tal-ikel għalihom u għall-uliedhom. Għal min kellu pjanijiet kbar biex jibni familja, forsi jkollu dar ġdida u kollox sefa suf. Dawn il-momenti ta' diffikultà minflok nippuntaw subajna lejn xulxin, ejjew inħarsu lejn ix-xbija għażiża tar-Redentur u nitolbuh jagħtuna spiritu veru ta' paċenzja, ispirat mill-imħabba. Ejjew nitolbu l-ewwel nett tal-Lusija tiegħu il-Papa biex ikompli jmexxi l-Knisja tiegħu bl-ispiritu tal-erf u tal-kuraġġ. Nitolbu għall-Knisja li se terġa' tiċċaħħad miċ-ċelebrazzjoni ferriħa tal-Għid fil-komunitajiet tagħna, imma li għall-Għid jiġi xorta waħda biex ma nitilfux il-fidi, it-tama u nissaħħu fl-imħabba. Nitolbu għall-morda tagħna u għal dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsiebhom, mod speċjali il-frontliners għażiż tagħna biex il-mulej jkun is-saħħa u l-faraġġ tagħhom. Nitolbu għall-awtoritajiet tagħna f'dan il-mument diffiċli ħafna biex ma jonqoshom qatt id-dawl li ġej minn Alla li jmexxi bil-għaqal u l-ġustizzja. Nitolbu għall-mejtin tagħna b'mod speċjali dawk li mietu f'dawn l-aħħar xhur biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħina tiegħek mulej ħares lejn id-doni li qegħdin nikkonsagrawlek biex ikunu joġbuk u jiswew lilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr.
bit-takkis ta' ġisimna, intrażżan fina drawwiet ħżiena, terfaħna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqmuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull Quddiesija. Ħaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħ ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni.
Atina fitibol ħnina tijak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li grazzja qawwija tiegħek taħdem sa fl-eruq ta' ruħna u ġisimna biex fidi sħiħa
niksbu għal kollox il-misteri Quddiesa li fihom ħadna sehem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lill-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-Rużarju għas-saħħa tal-pajjiżna. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu,
sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan l-wiet ta' dmuħ. Mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina għaddisom malla, skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. Talba li San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla afdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni hekk ikun. San Giusepp ta' qalb safja, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Turrokku, itlob għalina. San Pawl missierna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, itlob għalina. Beata Deodata Pisani, itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla lina. Talba lil Ġesu Redentur. O twajjeb u ħanin Ġesu feddej tal-bnedmin, hawn jien mixħut għall-kubtejja bl-umilta kollha naraf il-miżerji tiegħi u nistqar li għal-nubiti ma jistħoqlix li nkun mismuh minnek. Imma b'qalbni nidma nittama li tilqani bħalma qatt midinbin bħalma lqajt midinbin oħra. Bira hija x-xewqa tiegħu Ġesu Redentur li inti tieqaf miegħi fil-bżonnijiet kollha li bħalissa ninsab fihom. Meta nġib quddiem għajnejja li inti liben Alla, nemmen li inti tista' tgħinni. U meta narak mobbi bis-salib, nagħmel kuraġġ għax niftakar kemm tħobbni. Imma fuq kollox jiena ngħidlek bħalma int qed lill-missier tiegħek ikun li trid inti. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Tkun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġu l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb mill-Bażilika Minuri ta' Marija Bambina fl-Isla. Infakrukom li l-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u biex min ikun imsejjaħ jieħu l-vaċċin u jagħmel dan b'responsabbiltà lejh u lejn l-oħrajn. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Insellmilkom.